Il-professur Edward Cicluna mhux se jkun qed jirċievi s-salarju sieħ tiegħu, iżda nofsu, wara li talab biex ma jibqax jaqdi l-funzjoni ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali sakemm għaddejjin proċeduri fil-qorti fil-konfront tiegħu. Mas-sit Love in Malta, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif meta tkellem mal-professur Cicluna huwa aċċetta li jkun ittrattat bl-istess mod bħal kull uffiċjal taċ-ċivil. Jiġifieri la m'intix ħati iżda qed tiffaċċja akkużi tieħu nofs il-paga. Il-Prim Ministru qal li l-Bank Ċentrali Ewropew kien les jiddefendi lil Cicluna quddiem il-qrati li kieku ma ġietx rispettata l-awtonomija tal-Bank Ċentrali Malti. Dan ġara fil-każ meta l-Gvern tal-Latvja kien neħħa lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali tiegħu u sussekwentament spiċċa ttieħed il-qorti fejn tilef il-kawża. F'dan il-każ, il-Gvernatur fil-Latvja kien weħel ukoll 6 snin ħabs, iżda l-qorti kienet qalet li l-Gvern tal-pajjiż ma rispettax l-awtonomija tal-Bank Ċentrali meta ddeċieda li neħħih. Il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka wkoll li anke hekk hemm qafas legali Ewropew li jiddefendi lill-Gvernaturi tal-Bank Ċentrali iħoss li d-deċiżjoni li Cicluna ħa biex ma jibqax jaqdi l-funzjoni ta' Gvernatur kienet fl-interess tal-pajjiż.